Il-Gvern Malti se jilħaq faċilment il-miri finanzjarji tiegħu din is-sena skont il-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. Dan hekk kif fl-ewwel nofs ta' din is-sena d-defiċit ta' pajjiżna kien ta' madwar 2% tal-ġid nazzjonali, meta l-mira tal-Gvern kienet ta' 3.3%. B'kuntrast ma' dan, pajjiżi oħrajn fl-Ewropa qed jiffaċċjaw l-akbar diffikultajiet biex jilħqu l-miri tagħhom. B'wieħed mill-aktar pajjiżi bi problemi bla dubju hija Franza li għaddejja minn sitwazzjoni politika diżastruża. F'din l-aħħar sena biss Franza rat sensiela ta' tibdiliet fil-Prim Ministri f'tentattivi biex ikunu bbilanċjati l-kontijiet. Problemi simili qed jaffaċċjaw il-Belġu u l-Awstrija b'defiċits ta' aktar minn 4.5% tal-ġid nazzjonali, waqt li pajjiżi bħal Polonja u r-Rumanija id-defiċits tagħhom jaqbżu 8%, jiġifieri 4 darbiet iżjed minn dak ta' Malta. L-istess Eurostat jindika li l-pejs tad-dejn nazzjonali f'pajjiżna u inqas minn 47% tal-ġid nazzjonali meta fiż-żona euro il-medja qiegħda 88% jew kważi d-doppju ta' Malta. F'dan ir-rigward l-akbar pejs u dak tal-Greċja b'151% filwaqt li dak tal-Italja u kważi 140%. Fiż-żewġ każijiet 3 darbiet aktar minn dak ta' Malta.